Għal ħadd ieħor il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija reġa' indirizza lil partitari nazzjonalisti. Madankollu ftit li xejn kellu affarijiet ġodda xi jgħid. Minflok Adrian Delija kritika lill-Gvern fuq riformi li daħħal fis-seħħ bħas-sistema tal-punti fuq il-liċenzja tas-sewqan li daħħal il-Gvern fl-aħħar tas-sena li għaddiet. Riforma li daħlet fis-seħħ wara proċess ta' konsultazzjoni immirata sabiex tissaħħaħ is-sigurtà fit-toroq u jiġu evitati l-inċidenti. Iżda Adrian Delija ħareġ jattakka din ir-riforma u ddefenda lil dawk li waqt is-sewqan jiksru l-liġi b'detriment li jistgħu jkunu ta' periklu għal ħajja ħaddieħor. Jodlu 12 punt u jekk ikun fuq il-mobile jew bil-karozza jispidja jħodlu il-liċenzja għal sena. F'dadija negattiva fil-Gażin Nazzjonalista ta' Ħażabbar, Adrian Delija qal li dan il-Gvern m'għandux pjan u li mhux vera qed jinħoloq il-ġid ekonomiku. B'Adrian Delija qal li f'dawn l-aħħar 5 snin il-poplu Malti sar skjavitur għax irid jaħdem ħafna biex ilaħħaq mal-ħajja. Trid tibqa' taħdem sigħat twal qed noħolqu skjavitu. Delija kompla jitlifa waqt li beda jgħajjat li Malta għandha bżonn lill-Partit Nazzjonalista. Għax Malta għandha bżonna. Malta qiegħda issejħilna u meta jsejjaħ il-pajjiż aħna ħankunu qegħdin hemm. B'reazzjoni għad-diskors ta' Adrian Delija l-Partit Laburista qal li sena ilu il-poplu Malti ddeċieda li jwarrab in-negattività u lil min jagħmel ħsara lil pajjiżna. Sena wara dan is-sinjal b'saħħtu li tal-poplu fl-elezzjoni ġenerali u qed ikompli jingħata, il-kap tal-Oppożizzjoni għadu qed jibqa' jippersisti u jkun kontra investimenti fl-enerġija u jgħid li ma raħsux il-kontijiet. Għadu wkoll kontra l-investiment fis-saħħa fil-waqt li jibqa' juża politika li tagħmel ħsara lil pajjiżna barra minn Malta. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li sena wara dan il-Gvern għandu aktar enerġija biex jaħdem għal pajjiżna u jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha.